L-entratura tas-subway tal-imsejda min-naħa ta' Triq Dunkarm li bosta jużaw biex jaqsmu min-naħa l-oħra tal-skate park preżentament tinsab blukkata b'ġebel kbir li ġarra f'kaġun ta' inċident ta' traffiku. Dan hekk kif propju f'lejliet l-ewwel tas-sena raġel tilef il-kontroll tal-vettura tiegħu u baqa' dieħel ġol-ħajt b'konsegwenza li l-istess ħajt spiċċa mġarraf. Kru ta' Net News kien preżenti propju fil-post 4 ijiem wara l-inċident u id-daħla għadha blukkata bit-tiġrif li ġie kkawżat. Anki jekk qed toħloq inkonvenjenza kbira għar-residenti u dawk kollha li jaċċessaw din l-istess subway anke minħabba l-fatt li tinsab fiċ-ċentru ta' bosta attività. Apparti minn hekk bosta tkellmu wkoll dwar il-fatt li bil-ġimgħa d-dieħla terġa' tiftaħ l-Università ta' Malta u din is-subway hija wkoll pont ta' prominenza sabiex l-istudenti universitarji jaslu fl-istituzzjoni edukattiva. Intant sissa għadu mhux ċert meta ser ikunu qegħdin jibdew ix-xogħlijiet jew tal-inqas jiġi mnaddaf u miġbur. Anki minħabba l-fatt li mhux biss huwa ta' inkonvenjent però anki qed joħloq perikli għaliex anki jekk hemm il-barrikati tal-pulizija xorta waħda jibqa' ta' detriment għal dawk li jaċċessawh.